Bil-ftuħ tal-ħab ta' Santa Lucia li jispeċjalizza fuq il-vjolenza domestika, il-Korp tal-Pulizija rnexxielu jnaqqas bin-nofs il-ħin ta' stennija biex isir rapport. Għal dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà waqt li kienet jidher quddiem kumitat parlamentari magħmul minn rappreżentanti tal-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u tal-Affarijiet Familjari. F'diskussjoni dwar il-ħidma kontinwa kontra l-vjolenza domestika, il-Kummissarju innota kif is-sena d-dieħla se jinfetaħ it-tieni ħab speċjalizzat lil mid-depo li se jkun ibbażat fuq l-istess kunċett li bih qed jitħaddem dak f'Santa Lucia. Il-Kumitat Konġunt tal-Parlament iddiskuta s-sitwazzjoni preżenti dwar il-vjolenza domestika u x'titjib jista' jsir biex jiġu evitati omiċidi u aktar reati fil-konfront tan-nisa. Fl-intervent tiegħu Gaffà semma kif se jkunu qed jinfetħu aktar ċentri attrezzati li jkunu aċċessibbli u joffru ambjent aktar denju lil vittmi tal-vjolenza domestika. Tenna li issa dan it-tant qed ikompli rinnovar fl-ases biex eventwalment fix-xhur li ġejjin ikun jista' jinfetaħ ċentru speċjalizzat bħal dak ta' Santa Lucia fl-Imtarfa. Il-moment li allura se neħilsu il-xogħol ġewwa l-Asa tar-Rabat għandna kollox in place biex nilqu bir-rinnovar tal-Imtarfa biex allura ikun mirror image tal-proġett li għamilna ġewwa Santa Lucia. Però l-punt importanti huwa li fejn qabel persuna kien jiġi jagħmel rapport kien inqeda minn shift, tajjeb dan huwa 24/7 service, tajjeb illum għandna 2 parallel shifts. Tajjeb għandna żewġ shifts jaħdmu in parallel. Mela hekk inti mort tagħmel rapport ta' Santa Lucia ħadd inqeda minn persuna, hekk inti mort il-headquarters għaliex il-ħab li joħor bħalissa is-servizz huwa frott mill-headquarters, tajjeb hemmhekk ħadd tinqeda minn shift ieħor. Mela teknikament b'mod awtomatiku il-waiting time naqas bin-nofs. Il-Kummissarju enfasizza li kien importanti wkoll li jiżdied maġistrat ieħor li speċifikament jifoka fuq każi ta' vjolenza domestika biex issa hemm 3. Ma dan qed jiġu allokati aktar seduti ġudizzjarji waqt li l-każi jinstemaw skont l-importanza. Intervjenit ukoll il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Samantha Paġgazan li spjegat kif fl-aħħar sena sar progress minn diversi entitajiet marbutin mas-suġġett kemm fil-prevenzjoni, l-assistenza u l-investigazzjonijiet. Brabta ma' rapport mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia u rakkomandazzjonijiet oħrajn, inkluż mill-Grevio, hija qalet li dawn qed jiġu implementati u jinsabu fi stadju avvanzat ta' implementazzjoni. Fl-istessin ġew iffirmati diversi ftehimiet mill-Aġenzija Appoġġ u entitajiet oħrajn, inkluż mal-Korp tal-Pulizija, il-Legal Aid Malta, id-Dipartiment tal-Kura Primarja u l-Aġenzija Support.